Karl, fl-2008 jieħu sem f'Deal or No Deal. L-aħħar offerta għal Karl ta' 499 euro. Dik hija l-aħħar offerta. Wara, Karl jerġa' jibrat. Infirex kull imkien. Għandi l-lungs, fil-lungs, għandi fil-liver, għandi fl-esophagus, insomma, għandi naqa kull imkien. Ħatarawa stramba, meta nkun moġuħ. Nintafa fuq il-Facebook u fuq il-mobile, ngħid il-kuħat jitlob għalija u fi ftit ħin noħosni tajjeb. Minkejja li ilu marit 3 snin, Karl ikun magħna biex jgħinna niġbru għan-nies fil-bżonn. Nħoss li l-qalb Maltija u għawċija danti ġeneruża li żgur se npoġġu jdejna fil-but u se nagħtu. Xtaqt li ġejt mill-bidu imma għandi saħħti naqra batuta allura it-tobba suġġerew li nistrieħ imma l-mara tilaħudna x'inkella lejla minn issa norqod. Qed nifraħ għax dal-poplu kbir, kbir. Il-hospice jgħinu lil nies bħal Karl u bit-telefonata tiegħek se tgħid lill-hospice.